20 sena suċċess, snin illi fihom il-lukanda Kempinski f'San Lawrenz saret simbolu tal-industrija turistika fil-Gżira Ewċija, investiment xprunat minn Baldacchino Group fl-1999 bis-sosten ta' Gvern Nazzjonalista li dejjem emmen fil-potenzjal enormi ta' Għawdex u li jista' joffri prodott turistiku ta' kwalità għolja lit-turisti illi jżuruna. Fiċ-ċelebrazzjoni ta' dan l-anniversarju spikka l-mod professjonali li biħħadem il-grupp tul dawn l-aħħar 20 sena, familja li għamlet il-ħolma ta' missier li llum għadux magħna realtà. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm anke il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Ħolma ta' persuna llum mhux magħna ġew Baldacchino li 20 sena ilu f'parti minn Għawdex li żgur ma kienx assoċjata mat-turiżmu ġewwa barriera mhux biss ħolom jew ordna li tinbena imma letteralment rajna fil-filmati bena bidejh stess dik li kienet il-ħolma tiegħu. L-Spa Resort f'parti minn Għawdex f'parti minn Malta Għawdex li dak iż-żmien żgur anke l-prodott fih nnifsu ma kienx xi ħaġa li kienet li kulħadd kien jemmen fiha u llum il-ġurnata naraw il-frott ta' din il-ħidma. U naħseb hija xi ħaġa sabiħa fejn għandna l-investiment Malti, il-ħidma Maltija, imma wkoll il-valuri tax-xogħol tal-ħidma illi dak illi jidher li huwa impossibbli, dak illi ftit ikunu qed jarawh, dawk li huma visionaries ngħidulhom fl-industrija, jemmnu f'xi ħaġa, jibqgħu jirsistu, ma jċedu qatt u finalment ikun hemm dak li huwa l-frott tal-ħidma tagħhom li tibqa' titgawda mhux biss minn uliedhom mis-settur imma minn dawk kollha li jiġu iżuru Għawdex, iżuru l-gżiritna, iżuru din il-lokanda meraviljuża. Dorothy Baldacchino, waħda mill-uljiet ta' Joe Baldacchino, stqarret kif huma qed jagħmlu minn kollox u se jkomplu jaħdmu biex jinvestu f'turiżmu ta' kwalità u mhux sempliċiment jagħtu każ il-kwantità. Hija sostniet li t-turiżmu huwa pilastru tal-ekonomija tagħna u għalhekk għandna niżguraw li nkomplu ninvestu fl-edukazzjoni tal-ġenerazzjonijiet futuri sabiex iż-żgħażagħ iħossu s-sentiment li l-industrija tal-ospitalità hija tassew waħda illi tagħti sodisfazzjon.